tkellimna l-maxtura. Naħseb tiskantaw, smajtu li sa tkellimkom il-maxtura ux. Mela maxtura titkellem. Użgur li titkellem. Daqskemm ma jitkellimx is-salib fl-aħħar ta' ħajjet Ġesù. Jew il-qabar vojt. Nitkellmu bl-esperjenza ma' revoljuża tagħna fil-kuntatt dirett li kellna miegħu. U jien inqis b'umilta kbira imma b'ferħ immens li l-użu tiegħi kellu tifsir speċjali. Mhux biex noskura lil xi ħadd, imma fl-istorja tal-Luqa ma nsibux baqra u ħmara u għar li dejjem insibuhom fil-presepju. Luqa issemmi lili biss u jsemmini tliet darbiet f'għaxar versi. Bil-fors li rrid jagħti messaġġ permezz tiegħi u naħseb li naf x'inhu dan il-messaġġ. Naħseb tafu li l-maxtura hi il-container, ir-riċipjent li fih inqiegħdu l-ikel għall-annimali. Tistgħu timmaġinaw allura kemm kellu raġun San Pawl meta fuq Ġesù qal xejjen lilu n-nifsu billi ħa n-natura ta' il-sir u li ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla u dan kollu għal bnedmin. Imma l-użu tiegħi naħseb jien kellu skop ieħor. Ġesù ried jibda juri lil bniedem li hu kellu jkun għalihom il-ħobs tal-ħajja u l-ħobs li niżel mis-sema u li jagħti l-ħajja lid-dinja. Il-ħobs li min jiekol minnu ma jmutx, anzi jgħix għal dejjem. Jitqiegħed f'maxtura biex jibda jsir l-ikel tagħkom. Aktar tard kellu jgħid: ħudu, kulu dan u ġismi. Kemm nixtieq imwaslilkom il-messaġġ li tkunu akkaniti biex tirċievu spiss jekk tistgħu anki kuljum lil Ġesù fl-Ewkaristija. Inselmilkom. Murej, kemm nitraskurak fl-Ewkaristija? Kemm nitlef quddisu tqarbin għal xejn? Skużani, jiddispjaċini għajn inqum mill-indifferenza tiegħi u nħoss li minn għajrek ħajti titlef dak li saħħaha. Grazzi, Murej.